Ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fil-Pjazza tal-Marsa għaddejjin b'ritmu tajjeb bħala parti minn viżjoni aktar wiesa għall-iżvilupp tal-Port il-Kbir b'attenzjoni speċjali fuq il-lokalità tal-Marsa. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett huwa marbut direttament mal-pjan ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir imħabbar ftit tal-jiem ilu. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għal riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir il-GHRC Gino Kawki spjega fid-dettall il-ħidma li titwettaq fiċ-ċentru ta' din il-lokalità. Kawki spjega l-riġenerazzjoni taċ-ċentru tal-Marsa li tibda meħdejn ir-roundabout fit-tarf ta' Triq Salib u tkompli sa quddiem il-Knisja. Il-riġenerazzjoni taċ-ċentru ġifieri fejn kien it-Suntir ħajjerġa' jsir mill-ġdid u ħajjerġa' isir fl-istess forma illi kien meta kien oriġinarjament mibni u ż-żona kollha ser tkun qiegħda tiġi pavimentata biex din iż-żona ta' quddiem il-Knisja tkun pedestrian priority. Kawki żied jgħid li f'dan il-proġett se jitħawlu n-numru ta' siġar u arbuxelli flimkien ma' passaġġi pedonali. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett fil-Pjazza tal-Marsa jorbot ma' dak li tħabbar il-ġimgħa li għaddiet meta tressa il-pjan tal-Gvern għal riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir b'attenzjoni partikolari fuq iż-żona tal-Marsa. Dik ir-reġenerazzjoni tibni fuq dan il-proġett u fuq ħafna proġetti oħra li saru madwar il-Port il-Kbir u li qed isiru propju hawnhekk fil-Marsa. Ħalli proġett wieħed wara l-ieħor naraw li nkomplu nagħtu l-ħajja lil din iż-żona. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll rappreżentanti mill-Kunsill Lokali tal-Marsa, inkluż is-Sindku Luk Farrugia, kif ukoll it-tim tal-Korporazzjoni għal ġenerazzjoni tal-Port il-Kbir.